San Ġwan fil-Vanġelu tiegħu għandu l-karatteristika u l-arti li jiġbor f'kategorija nies Sammaritani, midinbin. Illum fir-rabaħat ta' din il-mixja li qegħdin nagħmlu lejn lejt preżentat qudiemna għandna l-karattru ta' Nikodemu li fih jiġbor in-nies reliġjużi kollha. Bdejna mid-deżert, mill-post fejn aħna rridu niffaċċjaw il-mistoqsijiet fundamentali ta' ħajjitna, il-qiegħ. Tlajna fuq il-muntanja fejn aħna nistgħu naraw id-dera, id-dawl li jiddi f'dan id-dlam, il-perspettiva differenti, il-mod ġdid kif nistgħu ngħixu l-ħajja ta' ulied. Il-ġimgħa l-oħra morna fit-tempju, fl-istruttura reliġjuża li tista' toħloq l-idoli. L-mulej jixtieq li aħna insiru it-tempju tiegħu, li aħna nsiru parti minn dan il-ġisem tiegħu li għal komunità li temmen. Illum qudiemna għandna lil Nikodemu li mur għand Ġesu bil-lejl. It-tema hija mid-dlam għad-dawl. Il-bniedem li jibda b'sigurtà kbira. Juża dejjem it-termini li nużaw ħafna aħna s-saċerdoti aħna l-qassisin, aħna nafu. Il-bniedem qatt ma jikber jekk jaħseb li diġà jaf. Il-bniedem jikber meta tibda fih ix-xewqa li jiskopri. It-tfal jikbru għax jixtiequ jsiru jafu dak li s'issa ma jafux. In-nisrani jikber meta min mallem, min didaskolo, min bniedem li jaħseb li jaf, jaħalli lil mulej jagħmlu dixxiplu, persuna li jrid jikber billi jistaqsi, billi jiskopri. Nikodemu jagħmel din il-laqa mal-mulej fid-dlam tal-lejl one to one. Il-fidi tagħna mhijiex fidi biss tal-massa, imma fidi li titmiss il-qalb, titissir laqa kor għat kor loquitur, qalb ma' qalb li titkellem. Ġesu lil Nikodemu, lil dan il-bniedem reliġjuż li kien fid-dlam, kien fil-lejl, jiftaħlu perspettiva differenti. Il-kull min il-Ġesu jistiednu biex isir parti mir-realtà tiegħu, Ġesu jħallik jiftaħlek dejjem bibien ġodda. L-esperjenza tal-fidi isa mixja ġo boħar li iktar ma inti tinnaviga iktar issib ibħra ġodda. San Ġwan tas-Salib jgħid li Alla huwa minjera li iktar ma tħaffer iktar issib, iktar jinfetħu bibien. Xi jagħmel Ġesu lil Nikodemu u x'jixtieq jagħmel Ġesu lilna? Litteralment ineħħilu it-tapit. Il-Nikodemu jieħdu x'imkien ieħor, din hija katekeżi marbuta ħafna mal-mamudija, mal-ħajja l-ġdida, mal-esperjenza tal-ulied. Alla hekk ħabb id-dinja li tali l-ibnu l-waħdini. Jitkellem fuq is-serb bħalma Mosè refa s-serb fid-deżert. Hekk jeħtieġ li jintrefa bin il-bniedem, ikellmu fuq il-misteru tas-salib, ikellmu fuq il-bżonn li jitwielet mill-ġdid. Dawn il-kliem jistgħu jidhru klixé imma lil Nikodemu iqalbulu s-sistema ta' twemmin tiegħu. Lil Nikodemu idaħlu fl-esperjenza li aħna rċevejnija fil-bidu tar-Randan indem u emmen, u li rġajna smajnija fl-ewwel ħadd tar-Randan indem u emmen, għax li tindem bil-Grik tfisser metanoia, jiġifieri li tħalli lil xi ħadd ibiddillek il-mentalità. Il-mixja li qegħdin nagħmlu fir-Randan hija mixja biex inħallu li Alla ibidlilna il-mentalità. Ħafna drabi aħna nitkellmu li rridu nbidlu l-emil, rridu nbidlu l-attitudnijiet, rridu nbidlu l-mod li ngħixu, imma ħadd minna mu ħajkun lest iħalli dak li trabba fih mingħajr ma jbiddel il-mentalità. Għax aħna qegħdin f'dinja jitkellem fuq is-serb fid-deżert. Aħna qegħdin f'dinja li lilna faċli tivvalenana. Aħna llum nitkellmu ħafna fuq l-importanza ta' environment li huwa healthy. Nitkellmu fuq il-bżonn li l-arja tkun purifikata, li tkun tajba, għax aħna ngħixu mill-arja li aħna ngħixu fiha. U l-istess, aħna għandna kultura li hija avvalenata
kultura li minflok tħares lejn il-bniedem tħares lejn il-ġisem, li minflok tħares lejn il-lena tħares lejn il-pjaċir. Aħna qegħdin f'kultura li l-ħin kollu tivvalenanna moħħna billi tgħidilna li Alla jew ma jeżistix, jew inkella li Alla ma jħobbniex. Li aħna taqbad l-evidenza ta' ħajjitna din huwa l-valenu veru li bih ingdimna. Il-valenu li jivvalena s-sistema reliġjuża tagħna, is-sistema tal-fidi tagħna, is-sistema tagħna li nefdaw lill-Alla mill-ġdid. Din is-sistema tgħidilna li Alla ma jħobbniex, tieku jħobbna Alla kien jagħtina xi ħaġa aħjar, kien jagħtina familja aħjar, kien jagħtina karattru aħjar, kien jagħtina sitwazzjoni aħjar, kien ibiddel l-istorja, kien ibiddel il-ġrajiet tal-ħajja tagħna. Din hija dak li jwiegħed il-ħin kollu reliġjon. Twedna li Alla biss ħajbiddel jagħmel il-miraklu u jbiddel is-sitwazzjoni, dan huwa valenu. Imma fir-realtà, fil-profondità tal-ħajja tagħna, aħna għandna bżonn li xi ħadd li jnaddafna minn dan il-valenu u jurina dak li Ġesu juri lil Nikodemu. Alla ma ġiex ma batx l-ibnu biex jikkundanna. Alla ma tbatx l-ibnu biex jiġġudika. Kemmi kbira l-kelma li qal Papa Franċesku, who am I to judge? Kemm skandalizzat nies reliġjużi. Ma din hija l-kelma tal-Vanġelu, min jien biex niġġudika lil-ħija? Jekk Alla bagħat il-libnu mhux biex jiġġudika, imma ġab bagħat il-libnu biex juri li Alla hu mħabba. Alla jixtieq ikkisser dak kollu li bnejna fit-tempju tiegħu, l-imbarazz. Mhux biex ikisser ir-reliġjon, imma biex jerġa' jibni mill-ġdid f'pedament ta' uliet. Alla hekk ħabb id-dinja li regala, li joffra lill-ibnu biex kull min jemmen fih, kull min jagħmel it-tieni pass meta jinbidlu l-metanojja, aħna nibdew nemmnu, kull min jistrieħ fuq dil-kelma. Il-kelma temmen bl-Ebrajk hija ġejja mill-verb aman li tfisser mhux temmen f'dottrina imma tistrieħ fuq verità. Il-verità Alla bagħat il-libnu biex aħna niskopru li jħobbna. Il-Vanġelu ta' San Ġwan fi ftit kliem jiġbrilna d-definizzjoni ta' Alla minn dal-ħafna kunċetti li għandna fuq Alla fi 3 kelmiet. Alla hu imħabba. Teo agapestin. U allura il-Nikodemu iweldu mill-ġdid jistiednu biex jidħol f'dan il-vjaġġ li qed jistidel lilek u lili f'dan ir-randan. L-iskop tar-randan mhijiex li nbidlu ftit realtajiet tal-ħajja tagħna. L-iskop tar-randan hija li aħna nerġgħu inġeddu l-wedid tal-mamudija li niċħdu dak li qed jivvalenana u nixorbu mill-lajn tal-ilma ħaj li julmu lejn Ġesu. Aħna mistednin il-ħin kollu biex ikonna l-qalb ta' tifel żgħir. Nikodemu kellu l-qalb ta' studjus tal-Bibja, tal-bniedem reliġjuż, tal-bniedem li jaf kollox. Imma Ġesu Kristu jistidinna li biex nidħlu f'dan misteru, biex nidħlu f'dan il-għajn li jagħti l-ħajja l-ġdida lilna, għandna bżonn li aħna nidħlu fil-misteru tas-salib, li nħallu lil Alla jbidlilna il-mentalità mhux aħna ħanatu xi ħaġa lil Alla, imma huwa Alla li ħajati l-ibnu għalina. Li jkollok din il-qalb ta' tifel żgħir bħalma kellu Nikodemu li jistaqsi kif jista' jkun dan, kif staqsiet il-Verġin Imbierka Marija. U ma' min ikun kapaċi jistaqsi. Il-kull min ikun kapaċi jħalli lill-Alla jimlilu qalbu bis-sorpriża tal-ħajja l-ġdida li jista' jgħix verament il-għid. U biss min iħalli lill-Alla jimlilu lil ħajtu li jkun jista' verament idu il-ferħ ta' Iben Alla. Nikodemu mid-dlam il-mulej joħorġu fid-dawl kif ħareġ lill-lami ta' Ġeriko u kif ħareġ il-lami fil-Vanġelu ta' San Ġwan. Il-Nikodemu minn bniedem li jaf kollox id-didaskolu li mallem jagħmlu dixxiplu, jagħmlu student, jistiednu għal vjaġġ. Vjaġġ mhux biex ibiddel xi ftit biċċiet minn ħajtu, imma vjaġġ biex iħalli min iweldu mill-ġdid. Jiġifieri min jagħtih il-possibilità li jgħix il-ħajja l-ġdida. Aħna mistednin għal dan. Huma biss il-persuni li jġeddu
u jħallu lill-Alla jwellidhom mill-ġdid li jistgħu jkantaw mal-Knisja kollha il-għadja tal-Eid.